Se namlu belede biex naraw televizjoni, jew nasbu fuq is-sena biex niflu b'attenzjoni, il-ġrajja ta' kull xahar x'istajna minn aħjar, bekk nimxu il-qudiem hekk kif jgħaddi dal-milied. Ix-xita tħabba barra l-ksiex il-għada, il-ġamaret infaqqa in-nar jarmi sħana, bidejna marbutin fuq sofadek xulxin, nisma' din il-melodija li saqsi mistoqsija, x'inhu l-milied għalik, ifisser xi bambin, jew ħafna flus u fik, x'ifisser il-milied, x'inhuwa dan għalija biex inwieġeb mistoqsija, għalija huwa żmien ta' paċi sieħu. Radio minn ġoġġina idot il-kanzunetta waqt li tfal jiklu l-ħlu li sabu fil-kalzetta ta' siġra dempu truna kekra kafe sħuna jon kella bela mbid bekk ingawdu lil xulxin id-djar kolla koluri aktar Domnic Attard puri nsimu blisba fjuri narmaw li fjen pasturi u bejni u bedruhi nibda naħseb fil-valuri nimmexxu il-qudiem xar fis-sena f'dan iż-żmien x'inhu l-milied għalik ifisser xi bambin jew ħafna flus fil-fejn x'ifisser il-milied x'inhuwa dan għalija biex inwieġeb mistoqsija għalija huwa żmien ta' paċi sħiħ u nies forsi ftit fil-gwerer u fil-qim fl-istorja tal-Kram li ħarab il-vant kemm għawdna żmien ġew insin, spiċċaw maqfula id-dar f'qieta żodda jew inkella fl-isptar. X'inhu l-milied għalik, ifisser xi bambin, jew ħafna flus fil-fejn, x'ifisser il-milied, x'inhuwa dan għalija biex inwieġeb mistoqsija, għalija huwa żmien ta' paċi sħiħ u nies, forsi ftit fil-gwerer u fil-qim, fl-istorja tal-migranti li ħarab il-vant, kemm hawn namattin li f'da żmien ġew insijin, spiċċaw maqfula id-dar qieta żodda jew